L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa qal li l-ogħla istituzzjonijiet Ewropej huma tal-Partit Nazzjonalista. U allura dawk l-istituzzjonijiet tal-Ewropa huma tagħna. F'dawn il-5 snin, David Casa flimkien mal-Europarlamentari Nazzjonalisti Roberta Metsola u Francis Zamidimek marru f'dawn l-istituzzjonijiet sabiex jagħmlu ħsara lil pajjiżna. Casa u Metsola ħadmu biex iġibu Malta delegazzjoni mill-Parlament Ewropew magħmula minn fost oħrajn minn Anna Gomez u Sven Giegold sabiex ipinġu lil Malta b'mod ħażin u jinvestigaw lil pajjiżna. David Casa qal li jrid jerġa' jiġi elett biex hu l-Europarlamentari Nazzjonalisti jkomplu jieħdu l-kontroll ta' dawn l-istituzzjonijiet Ewropej. Biex l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea nagħmluhom tagħna wkoll. Biex il-Parlament Ewropew ikun tagħna wkoll. Biex il-Kummissjoni Ewropea tkun tagħna wkoll. Biex il-Kunsill tal-Ministri ikun tagħna wkoll. B'Kaza qal il-Partitari Nazzjonalisti fir-Rabat li hu gburi li jqum fil-Parlament Ewropew. U allura meta David Casa jqum fil-Parlament Ewropew u gburi. Fl-attività politika li saret fir-Rabat, Adrian Delija qal li huwa biss il-Partit Nazzjonalista li jixraq li jkun elett fil-Kunsill tar-Rabat, anki jekk ma ressaqx proposta waħda għal din il-lokalità. Kun il-Partit Nazzjonalista illi jixraq ir-rabtin. B'ton mill-aktar aggressiv u diviżiv, Delija qal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux minn xiex jistħi. Aħna qatt ma biddilna l-isem tal-partit tagħna, qatt ma kellna minn xiex nistħu. Delija qal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux minn xiex jistħi, meta kien l-istess partit li meta kien fil-gvern ivvota bil-qalb biex jelew il-kontijiet tad-dawl l-ilma. Użam il-power stations tal-Marsa u dell-Imara jaħdmu bil-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jħammeċ u jmarrat nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.